Il-Partit Nazzjonalista issa qed iqabbel l-irtirar f'daqqa t'4 kandidati nazzjonalisti ma' karriera ta' plejer tal-futbol. Fuq it-tieni mistoqsija fil-qosor dwar il-fatt li Fuq it-tieni mistoqsija. kien hemm Mario Gallia, Cristi De Bono, Mela, ħanibdew mela. Claudio Grek u nies oħra għax bħalissa kien hemm Herman Schiavone ftit qabel ma dak mhux fl-istess mument. Kien hemm Cristi De Bono. Kien hemm Cristi De Bono. Ma taħsibx li jisom ridu jwaslu messaġġ li aħna konna imdejqin, imwarbin? Jien meta kelli 34 sena, wasal iż-żmien fejn jiena qatt tisma' aħjar nagħti ċans il-ħadd ieħor li huwa frisk iktar minni, issa jien kont plej l-tim nazzjonali, kelli karriera twila fil-Premier, allura huwa proċess tal-ħajja naturali. Fuq ix-xandir, il-kandidat nazzjonalista Graham Bencini spiċċa jaqla l-barra lil Beppe Fenekadami li se joħroġ fuq id-9 distrett wara l-irtirat Cristi De Bono. Fuq Beppe Fenekadami li huwa ġdid, dak inta ma tajduh, jiena l-ġdid fuq dak id-distrett mhux Beppe Fenekadami. Fil-programm imbagħad il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri innota kif fuq naħa hemm Partit Nazzjonalista jipproponi affarijiet li diġà jeżistu u l-Partit Laburista jippreżenta proposti għall-futur. Kif ħabbarna għadda tal-elezzjoni, tħarbtu da qabdu jfajru bla doċ. Għalu li ħajkrajaw daw l-10 setturi ġodda, 10 setturi ilhom jeżistu. Semmew per eżempju Advanced Manufacturing. Ilhom daw l-aħħar 7 snin kumpaniji, ġejjej semmi li kumpanija waħda ta' jieġvin tettejt li kumpaniji bħal Trelleborg Solutions, Stolly Products, Method Electronics, Delaru, Crane Currency, Playmobil, Teva, fabriki oħra tal-farma. Daw qed jagħmlu. Ilhom hawn snin. Taf x'qed ngħidlek. Taf x'qed ngħidlek. Ilhom hawn snin daw. Semmejtu Advanced Semmejt Advanced Manufacturing to Robotics. Da l-aħħar snin, daw il-fabriki kollha investew fl-Advanced Manufacturing. Kuntom il-proposta tagħkom qed tgħidu li ħanibdew nipproponu fuq.